Nhar il-ġimgħa li ġej, Malta se tospita laqgħa għolja bejn id-disa pajjiżi tan-nofsinhar tal-Unjoni Ewropea, dik imsejħa bħala l-Med9. Il-laqgħa f'Malta se tkun l-10 waħda bejn il-mexxejja Mediterranji tal-Unjoni Ewropea u t-tieni darba li ser issir f'pajjiżna. Dan hekk kif pajjiżna kien ospita din il-laqgħa f'Ġunju tal-2019. Tul din il-laqgħa għolja, il-mexxejja tal-pajjiżi tal-Med9 ser jiddiskutu temi komuni u importanti għar-reġjun tal-Mediterran. L-għan ta' din il-laqgħa u sabiex id-disa pajjiżi li jagħmlu terz mill-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea ikunu fi front komuni u anke sabiex jikkoperaw flimkien. B'din il-laqgħa f'Malta se ssir ftit ġimgħat biss qabel is-Summit tal-Kunsill Ewropew li se jsir ix-xahar id-dieħel fi Brussell. Bi preparazzjoni għal din il-laqgħa f'pajjiżna diġà ġew ospitati 3 laqgħat ministerjali tal-Med9 fl-aħħar xhur u ġimgħat. Dan meta f'Mejju tlaqgħu il-Ministri tal-Enerġija ta' dawn id-disa pajjiżi waqt li dan ix-xahar pajjiżna laqa' lill-Ministri u r-rappreżentanti tal-Gvern dwar l-affarijiet barranin u dwar l-iżvilupp tat-teknoloġija fis-settur tal-intelligenza artifiċjali. Preżenti għal laqgħa għolja tal-mexxejja nhar il-ġimgħa se jkun hawn ukoll il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u l-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel. F'kitba f'gazzetta lokali, il-ħadd, il-Prim Ministru Roberta Bela sostna li d-deċiżjonijiet strateġiċi f'dan ir-reġjun huma meħtieġa sabiex l-Unjoni Ewropea tħares lejn il-pajjiżi ġirien fin-nofsinhar bħala msieħba strateġiċi. L-Istazzjon 1 ser ikun qed ixandar programm speċjali f'dan il-jum li ser jibda fid-9 ta' filgħodu u għandu l-produzzjoni ta' din il-Kamra tal-Aħbarijiet.